9 snin ilu l-Kunsill Lokali tal-Gudja kien wieħed minn tal-bidu li jara fil-potenzjal taż-żgħażagħ bit-twaqqif tal-Kunsill Lokali taż-żgħażagħ. Dan il-proġett ħalla l-frott u fl-aħħar jiem il-lokalità kompli taħsad il-benefiċċji ta' din l-inizjattiva hekk kif il-grupp ta' żgħażagħ li jiffurmaw il-Kunsill Lokali taż-żgħażagħ taw ġnien ġdid lill-komunità tagħhom. Kien hemm din il-picnic area li kienet saret lejn madwar l-2010 illi dawn iż-żgħażagħ iddeċidew li jirriferbixxjawha. Żidu l-bankijiet, żidu s-siġar, irriabilitaw il-post aktar u llum hija post sabiħ li jista' jiddawda mill-familji tal-Gudja. Huwa sinjal sabiħ li żgħażagħ fil-lokalità tagħna jimpurtom mill-lokal li qed jgħixu fih, jimpurtom mill-komunità li qed jgħixu fiha u kienu lesti jaħdmu jagħmlu xi ħaġa biex isebħu l-post li qed jgħixu fih. Għall-inaugurazzjoni ta' dan il-ġnien fisem l-Oppożizzjoni attenda wkoll il-kelliem Rajin Kallus li fost l-oħrajn huwa responsabbli miż-żgħażagħ. Fid-diskors tiegħu qal li dan il-proġett jikkonferma illi l-għażla li jingħata l-vot ta' 16-il sena kienet waħda tajba. Fakkar kif sfortunatament dan l-aħħar smajna kritika lejn iż-żgħażagħ minħabba stejjer ta' kronaqa fejn allegatament kien hemm żgħażagħ involuti. Iżda nnota kif dawn iż-żgħażagħ Gudjani mill-banda l-oħra taw eżempju li mhux biss għandhom rispett lejn l-awtoritajiet iżda jirnexxilhom ibidlu spazju mitluq fi spazju miftuħ. Fil-Gudja l-Kunsill Lokali taż-żgħażagħ illum il-ġurnata sar eżempju għal lokalitajiet l-oħra hekk kif dawn iż-żgħażagħ qed jagħtu daqqatit u jikkollaboraw b'mod effettiv mal-Kunsill Lokali. L-inizjattiva li jsir dan il-ġnien hija biss waħda mill-inizjattivi illi ttieħdu riċentament mill-Kunsill Lokali taż-żgħażagħ tal-Gudja. Riċentament f'jum San Valentino huma ħarġu wkoll bl-idea li qasmu rigali lill-anzjani li jgħixu waħedhom fil-lokalità.